Inti ktib tanki fuq il-Facebook wall tiegħek wara dad-diskors nhar il-ħadd li għadda, issa u tintuħ il-ħajja. Jisek qed toqgħod lura milli tgħid il-pjan x'inhu, imma li naqsa tgħidli kif se ttieħ il-ħajja? Iva biex qegħdin ngħidu b'dal-pjanijiet kollha li qegħdin nagħmlu, sa forsi qegħdin nagħmlu l-homework, aħna aħna kull ma jru li ħatarna Dr. Joseph Muscat sena. F'dana, issa kulħadd qed jagħmel homework mhux jien biss imma d-deputati kollha bid-dikasteri l-ġodda. Ħantik ftit eżempji jiena. Is-South ittieħ il-ħajja billi tibni power station ġdida fis-South. Skont għalxiex tuża fis-South aħna fis-South għandna power station, imma mingħajra ma tistax. Qed ngħidlek hekk, qed ngħidlek li tibni power station oħra minn barra dik li hemm għaliex il-Partit Laburista qed jitkellem ħafna fuq din il-proposta tas-Sargas, jiġifieri proposta tal-power station ġdida li timplika jekk isseħħ illi trid timbena power station oħra fuq il-baħar viċin ta' dik li hemm. Ġifieri ikollna power station oħra ħdej dik li hemm. Jiena fuq jiġifieri ma tantx jiġifieri tħallt eżatti fuqha, jiġifieri hemm affarijiet oħra li qegħdin jieħduli moħħi biex inkun qed nagħmel, però skont tittara ġifiri l-pjani kollha tagħha ġifiri u ma nsibx li għandi nitkellem jiena meta hemm min huwa responsabbli bil-enerġija deputati minnaħa tagħna forsi qegħdin jaħdmu xi ħaġa oħra ġifieri jiena. Laburista huwa favur din il-proposta, ġifieri huwa favur li jibni power station oħra ħdejn ta' l-ilma. Iktar milli jibni huwa bil-forsi li inaqqas il-kontijiet ta' dawn l-ilma. Ġifieri u llum ngħidha għaliex għala l-leader tal Dr. Joseph Muscat naf kif jaħdem, ġifiri dak li iwiet irrid. Ma dik hija ħaġa differenti. Partit Laburista tkellem favur il-proposta ta' Sargas, illi fiha il-propju l-essenzjal ta' dik il-proposta. Sakemm ma tagħmilx ħsara, sakemm ma tagħmilx ħsara ambjentali hemm ma niddejjaqx illi l-istil. Tankijiet tal-gas. It-tankijiet tal-gas skont fejn għax. It-tankijiet tal-gas. Infadok se post waslu biex jitneħħew ġifi dik. Mhux għal dawk qed ngħidlek, it-tankijiet tal-gas fej se jinħażen il-gas għaliex il-Partit Laburista qed iwiegħed ukoll il-power station tinqeleb miż-żejt miż-żejt għall-gas. Ġifieri dajt jinħażen x'imkien irid jinġib Malta b'xi mod irid jinħażen x'imkien viċin il-power station. Fil-fatt anke kien tkellimna fuq dwar il-pipe li għandu jwassal il-gas minn barra Malta biex jiġi għal Malta u koll ġifieri wieħed. X'inhu l-pipe ġi? Il-RJG? Inti għat li tkellimna fuq il-pipe biex wasal il-gas. Se post għandu jisir pipe, daka ilu li tkellem fuq niftakar kien fil-parlament kien tkellem il-prof Sluwis Boħaġar illi kien unjura u laqas kienu tawħ kastija u ġifieri wieħed irid jifhem illi naħseb nimmaġina li fil-pjanina m'iniex tekniku fuq il-power station imma għandu jisir dan il-pipe biex il-gas jiġi dirett għal-power station. Però jien naħseb li aktar il-pipe bejn Malta u Sqallija mhux jura jew tnejn trid. Eh, ma qed issaqsini affarijiet li mhumiex il-linja tiegħi, ġifieri mhumiex il-linja tal-power station. Ġifieri kaw sew fuq l-iżvilupp sostenibbli tas-South. Jien ġifieri kif jiena jien isma' li kif tiġa qedlek illi jekk hemm il-darba ssir power station sakemm ma tkunx taħsara tal-ambjent ma ddejjaqnix. Jina l-inkwieta fuq il-kontijiet ta' dawl l-ilma illi għandek nies f'mistoqsija parlamentari li għamilt din il-ġimgħa stess fejn f'kontijiet ta' dawl l-ilma għandek nies li nqatalhom id-dawl xi 700 li jinsabu bħalissa bla dawl għaliex ma ħallsu xi ġifieri se jiminix favur ta' minn ma jqgħodx ħallas il-kontijiet ta' ġifieri ħankun ċari. Fudi tal-kontijiet ta' dawl l-ilma ġifieri għaliex din hija weda ċentrali li qed jagħmel il-Partit Laburista kif qed tajt tajjeb inti. Inti bdejna dan il-programm, din is-slot fil-programm bl-inkwiet tiegħek fuq id-dejn li kollhom jagħmlu l-koppji żgħażagħ meta jmorru biex meta jmorru għand bank biex jibdew il-ħajja tagħhom jixtru post ġdid, eċetera, eċetera. Però donnu li d-dejn tal-Enem Malta ma tantx qed jinkwitak jew qed jinkwita l-Partit Laburista għaliex qed ngħid hekk għaliex il-ħadd li għadda fis-Sunday Times kien hemm storja pubblikata fis-Sunday Times illi tajt essenzjalment li jekk biex isir kif qed jgħid il-Partit Laburista li joħsu l-kontijiet tad-dawl billi jitneħħam il-kont tad-dawl l-ammont li jrid jinġabar lura mingħand il-poplu biex isiru l-proġetti kapitali, jekk dak isir hekk hemm ċans tajjeb illi l-Aġenzija tal-Kreditu Internazzjonali jduru fuq l-Enem Malta jirrevedu l-kredit rating tal-Enem Malta l-isfel li tfisser li l-imax tal-Enem Malta ħajola
l-interessi jridu jitħallsu brata iktar, il-banek jibdew jiġu wara Malta jkollna problemi kbar. U l-problemi x'ikunu dawn li qed tgħid inti? Problemi mhux li qed ngħid jiena, problemi li qed jgħidu l-kelliem ma' standards and poors, standard and poors ki huma proprju din illi jista' jkun li Malta tispiċċa f'sitwazzjoni bi credit rating qar milli għandha u allura tħallas iktar imax u mhux bil-fors il-banek jibqgħu jtuha flus. Jiena jinkwetani id-dejn kollu mhux biss id-dejn tal-Enja Malta, xina f-mistoqsija parlamentarja bil-din il-ġimgħa stess, inkwetajt meta il-gvernandu jagħti madwar 19 miljun flus f-mediċini lil-min jissupplixxew jagħti l-mediċini lil-gvern. Però il-Partit Laburista għandu pjan fuq dan, ġifieri il-Partit Laburista jiena qed issaqsini ħafna mistoqsijiet isni hawnhekk ġejt biex iktar milli biex infemu lill-poplu jisek qed trossni lili dwar il-partit. Kważi qed ngħid hawnhekk ma għandhom impatt dirett fuq l-iżvilupp sostenibbli tan-Nofsinhar ta' Malta. Bidi qed issemmi sa fuq il-power station dwar dak kollu li għandu jsir meta tinqelep u dak kollu ġifieri dina mhux Malta. Imma mhux biss fuq dina tinvolvi lill-Malta kollha u lill-Għawdex kollox x'hekk jkollok problema tal-power station jinqata' dawl, se jinqata' mhux fis-saw ta' Malta tinqata' ma' Malta kollu. Però nerġa' ngħidlek illi f'dan ir-rigward għandek min qiegħed jaħdem, saqsini fuq is-sawt, fuq il-proġetti, x'qegħdin tagħmlu, jekk f'dina l-biċċa xogħol li qafdak Dr. Joseph Muscat, jekk inti x'qed taħdmu fuqha, jew inkella tajjilek hemmhekk u ħallejt hemmhekk, jiġifieri iktar nħobb issa. Ma jiena saqsejtek u inti ma tix tajlix fih il-pjan. Kif ba jiena qed ngħidlek li il-pjan jekk tistenna sa sena u nofs iktar inqas minn sena u nofs oħra, se tkun sa qabel l-elezzjoni dal-pjan se tkun tafu żgur. Se tkun tafu żgur u tiġi u tgħid li jisma' u ma nista' nagħmlu pjan biex imbagħad joqgħdu jsiru l-mistoqsijiet kif u mhux kif u noqogħdu ndaħlu d-dubju fost in-nies. Aħna il-pjan irid ikun tajjeb u għalhekk għandna numru ta' esperti, ġifieri kif qed lek qabel, anke meta qed nasma' irdu nagħmlu dak il-proġett, in mepax se tgħid ħajkun hemm problemi mal-baġ ma tgħid isma' ħadam dal proġett u mbagħad imur kontra il-mepa u dan kollu. Ġifieri ħajkun pjan illi meta ħadd oħor se jsaqsin ħankunu kapaċi nwieġbu.